Naqraw issa porzjon mill-Littra lill-Efesin, kapitlu 4, fejn Pawlu jitkellem dwar aħna issa li aħna salvati kif għandna nġibu ruħna ma' xulxin. Jgħidlek, jien mara l-priġunier fis-sit neżortakom ħalli timxu denjament tas-sejħa li bija kontu msejħin. Kull umiltà u manswetudini bil-paċenzja, tissapportu xulxin fl-imħabba, tabirku biex tippreservaw l-unità tal-ispirtu fir-rabta tas-sliem. Hemm ġisem wieħed u spirtu wieħed bħalma wkoll kontum msejħin f'tama waħda tas-sejħa tagħkom. Sit wieħed, fidi waħda, magħmudija waħda, Alla wieħed u missier kulħadd li hu fuq kulħadd u fost kulħadd u ġo kulħadd. Imma l-kull wieħed minna ingħatat il-grazzja skont il-kejl tal-għotja tal-Kristu. Għaldaqstant tgħid meta tela fl-għoli ħa bħala priġunieri eżerċtu tal-ikkattivati u ta' rigali lill-bnedmin. Issa xi fisser tela ħlief illi wkoll kien niżel fil-partijiet aktar saflenija tal-art. Dak li niżel u nnifsu wkoll dak li tela wisq il-fuq mismewwiet kollha biex jimla il-ħwejjeġ kollha. U ta' xuħud bħala apostli u xuħud profeti u xuħud evangelisti u xuħud raja u għallima. Għat-tamir tal-qaddisin għax-xogħol tal-ministeru, għall-edifikazzjoni tal-ġisem tal-Kristu sakemm naslu l-koll għall-unità tal-fidi u tat-tarif ta' binalla. Għal-raġel komplut, għal-kejl tal-istatura li tappartini għal-milja tal-Kristu. Sabiex ma nkunux iktar infantili, inmwadbin lawn u lin mill-imwieċ u mġorrijin minn kull rieħ ta' dottrina bil-brikkunaġni tal-bnedmin bil-malizzja tagħhom fl-trikjar seduċenti. Aktarx, billi nitkellmu il-verità fl-imħabba nikbru f'kull aspett fih li hu r-ras ġoj Kristu li minnu il-ġisem kollu kompatt flimkien u miżmum flimkien permezz ta' dak li kull ligament jipprovdi skont l-operazzjoni adatta ta' kull parti individwali jikkawża il-kobor tal-ġisem għal bini tiegħu innifsu fl-imħabba. Amen. Missieda smawiet, nitolbuk biex kbira karruħna dawn iż-żewġ porzjonijiet ta' skrittura li qrajna, nafu li din hija l-kelma tiegħek, kelma awtorevoli, u nitolbuk malaj biex kull ma jmur aħna narfu skont l-erf u l-abbiltà li tatina inti sabiex nittaħtu għalija, sabiex ikunu suġġetti għalija, u nfittxu illi nittraduċuha f'imġiba denja quddiemek u quddiem il-bnedmin. U da tolbuh għall-glorja ta' Sidna Ġesu. Amen. Mela ħanatu ċans li t-tfal joħorġu għal-lezzjoni ta' fidi waħda, jafferma l-Apostlu Pawlu. Għandu jkollna fidi waħda, mhux kulħadd jemmen li jrid u li jfettillu li jogħġbu. Fidi waħda. U frattant jaraf ukoll illi qegħdin naslu għall-unità tal-fidi. L-ideal tagħna li jkollna l-koll dik l-unità li nemmnu l-istess skrittura mingħajr differenzi bejnietna u frattant jaf ukoll li l-Knisja fil-ġufija u l-inkonsistenza tagħha mhux dejjem tilħaq dan il-għan. Però rridu nimmiraw lejn dan il-għan. F'dinja perfetta, kull Kristjan studja, jirrifletti, jifhem, jemmen u jipprattika il-Bibja. U bekk ma jkollna ebda problema fostna. Però kif tafu sewwa maħniex ngħixu f'dinja perfetta. U allura jirriżulta li jkun hemm inħolqu matul iż-żminijiet denominazzjonijiet, gruppi differenti ma naqblux, aħna ma naqblux mal-Pentekostal, il-Pentekostal ma jaqblux magħna,
U din għandha ħabta li tifxel u toħloq problemi f'dawk li jew li qatt ma konsidraw dal-affarijiet. Jew anke li għadhom Kristjani ġodda illi jisom jitfixklu li mija il-kongregazzjoni l-aħjar li naqat magħha. U allura irridu jekk xejn nkunu realisti. Nkunu mhux neħbew jew nippruvaw ninjoraw il-fatti matul iż-żminijiet wara li mietu l-apostli ġifieri mill-bidunet inħolqu differenzi aħna nsejħulhom xiżmi jew firdiet fost l-insara. Kien hemm il-Montanisti, Donatisti, l-Nestorjani, l-Ikonoklasti, l-Ollardi, l-Aħwa Bohemjani, l-lista twila ħafna. Imma mbagħad, ovvjament nafu bir-riforma protestanta illi jerġa' ġabet qasma kbira fil-Kristjaneżmu u qabilha ma rridux ninsew kien hemm qasma jerġa' wisq akbar bejn il-Vant u l-Punent fejn il-Knisja tal-Punent taħt it-tmexxija tal-Papa ta' Ruma u l-Knisja tal-Vant taħt it-tmexxija tal-Patriarka fis-seklu 11. Ġifieri il-Knisja ta' Kristu il-Kristjaneżmu minn dejjem kien xi ftit jew wisq maqsum. U dana inikkitna u għandna għalfejn numiljaw ruħna u fl-istess ħin irridu nkunu nafu kif nittrattaw ma' dawn il-realtajiet. U rridu nifhmu wkoll għala inħolqu dawn id-denominazzjonijiet. U għala aħna bħala Kristjani li nservu l-istess mulej ma narawx għajn majn f'kollox. Ħanżommuha fuq livell ta' kongregazzjoni, tajjeb, fejn għandna diversità ta' nies minn sfondi differenti fil-ħajja li qegħdin jiltaqgħu flimkien u nafu li intom ma temnux eżattament kif nemmen jien u bejnietkom ukoll hemm forsi daqsxejn dawk id-differenzi. Tajjeb. Intom il-koll kontu l-iskola. Ħanajdu li kellkom l-aqwa għallim li vera u attrenjat u jaf kif jgħallem effettivament, tajjeb. U fi klassi 20 ruħ, tajjeb, qed jagħti l-istess lezzjoni, dal-istess tallim, lill-istess studenti, imma mbagħad meta jiġi l-eżami, xi wħud minnhom ifallu l-eżami. Tajjeb, it-tort ta' minnu huwa tal-għallim jew ta' xi ħadd ieħor. Aħna għandna l-aqwa kors insejħu l-iskrittura mqazza. Għandna l-aqwa għalliem eżistenti li huwa l-Ispiritu Santu, Ġesu qal ħantikom paraklitu ieħor biex imexxikom fil-verità kollha, u frattant hawn dawn il-qasmiet u dawn id-differenzi bejnietna. Għaliex hu hekk it-tort waħdana. It-tort waħdana. Ma nistgħux noqogħdu nippuntaw subajna l ħadd ieħor u nitkażaw meta aħna nfusna qegħdin infallu. Ibda minni. Unkomplu fikom. Il-dinja, ir-realtà kif ngħixuha anke bħala Kristjani. Ġieli ħallu, anzi sikwit inħallu, b'nuqqas ta' discerniment, inħallu l-opinjoni ta' ħadd ieħor tinfluwenzana flok ma nittestjaw kollox bl-iskrittura mqazza, nħallu il-fema tan-nies, anke forsi ta' ħbieb tagħna. Imbagħtu wkoll b'dak il-moħħ preġudikat. Ġifieri inti tkun diġà iddeċidejta f'moħħok u issa mhux jista' jiġi l-pastor, mhux jista' jiġi l-aqwa teologu tad-dinja, għax inti ddeċidejta ti. U hekk temmen, u hekk ħatibqa' temmen. Imbagħtu ħafna b'dawn id-difetti illi anke wkoll nersqu l-iskrittura biskop ħażin. Mhux biex nitgħalmu minnha, ma forsi biex insibu d-difetti fija. Difetti fija ma fhmx. Id-difetti huma fik. Imma ħafna drabi kif aħna nittrattaw l-iskrittura ma nittrattawiex b'dik l-awtorità illi l-ħaqqa. U allura ovvjament il-firdiet se jirriżultaw u
iva ikollna ngħixu bihom. Jien naħseb ċertu affarijiet fl-Iskrittura huma ċarissimi. Il-Vanġelu huwa ċarissimu. Dwaru nemmnuh il-koll u hemm unità assoluta fih. Ma mbagħad hemm dottrini oħrajn li forsi nibdew min jifhimha mod ieħor. Però pereżempju jiena kemm il-darba qrajt nies li jagħmdu bit-traxxix iroxxulek ftit ilma fuq rasek. Jew jagħmdu lit-trabi. U jammettu illi l-Bibja tgħallem magħmudija bit-tgħaddis u magħmudija lil dawk li diġà emmnu l-Evanġelju. U xorta waħda, imma din il-gustusa, xorta waħda jibqgħu jipprattikaw il-magħmudija tat-trabi bit-traxxix. Aħna l-bnedmin imbagħtu minn ħafna inkonsistenzi. Għandna difetti fiżiċi, jien pereżempju bin-nuċċali ma nismax perfettament, u naħseb jiena forsi għandkom ukoll għandkom xi difetti fiżiċi, forsi hemm min għandu daqsxejn xahar abjad. Kollha kemm aħna għandna id-difetti fiżiċi tagħna, m'hemm ħadd li huwa l-paradigma tal-ġmiel u tas-saħħa. Tifhem. Imbagħad ukoll b'difetti morali, naqblu li kollha kemm aħna xi ftit jew wisq nidimbu kontra Alla, niksru l-liġi tiegħu. U allura ma jistax jonqos ukoll li mbagħtu wkoll b'difetti intellettwali. Ma nifhmux kif suppost nifhmu u kemm suppost nifhmu. Għaliex? Għax qegħdin f'dinja imperfetta. Tiġi dak iż-żmien, iva, meta wlied Alla jaslu għall-unità tal-fidi u jkun hemm knisja waħda, Ġesu talab għalija dil ħaġa biex inkunu l-koll ħaġa waħda. Frattant bħalissa Pawlu qed jappellalna irsistu biex tmantnu l-unità tal-fidi. Kull wieħed minna irid jagħmel is-sem tiegħu u wkoll iridu nibdew biex nifhmu għala fl-aħħar mill-aħħar jeżistu dawn il-firdiet fostna. Għax meta nibdew nifhmu, nibdew allura nkunu lesti biex nieħdu azzjoni. Waħda raġuni oħra, għala, ma naqblux bejnietna. U storikament nħalqu dawn id-denominazzjonijiet u l-bqija. Minħabba nuqqas ta' maturità. Ġwanni nnifsu, l-Apostlu, jindirizza lill-Knisja kollha, però jindirizza lill-trabi, tfal ċkejknin, ġuvnotti, irġiel. Ġwanni jaraf illi fil-Knisja mhux kulħadd għandu l-istess livell ta' maturità. U aħna din irridu naċċettawha u ma nistax nippretendi illi wieħed li għadu jibda, li għadu tarbija fil-fidi, jifhem bħalma nifhimha jien fl-Iskrittura. Li ilni issa snin twal nistudja. Nilqgħu xulxin, nagħtu merħba xulxin u narfu iva illi fil-waqt li qegħdin ġisem wieħed fi Kristu, tajjeb, qegħdin nittolleraw u nagħtu merħba li xulxin u ngħinu li xulxin biex naslu għal dik l-unità tal-fidi. Mhux kollha kemm aħna għandna l-istess grad ta' illuminazzjoni. L-Ispiritu Santu jdawlilna il-moħħ tagħna u l-fehma tagħna. Però jekk aħna ngħixu f'ċertu karnalità dbabas madnub bil-Malti, tifhem, inti qed tagħmilha impossibbli illi tifhimha l-Iskrittura. Meta inti tażel li timxi fit-triq il-wiesa, allura l-Iskrittura ħajkun ktieb magħluq għalik. Tista' taqrah, però m'intix ħatifhimha kif suppost. Għandna l-każ tas-seba' ittri mibgħuta lil seba' knejjes fi żmien Ġwanni meta kien fl-eżilju. U kull ittra tispiċċa dan huwa li jgħid l-Ispirtu minn għandu widna ħajismax qed jgħid l-Ispirtu lill-knejjes. L-Ispirtu Santu qed ikellimna u jkellimna permezz ta' kelmtu. Il-dinja l-kelma imnebħa jew ispirata mill-Ispirtu Santu. Imma il-kol kemm aħna qegħdin nisimgħuh sewwa lill-Ispirtu Santu, kemm il-darba nisimgħuh u nirreżistuh
u ma nagħmlux dak li qed jgħidilna ovvjament allura se jinħolqu d-differenzi bejnietna. Wa każ ovvjament ta' għandiema mhux vera illi meta nirrealizzaw hekk. Imbagħad hemm ukoll Kristjani li jsibuha diffiċli jemmnu ċertu affarijiet malma fl-Iskrittura. Kollha kemm aħna imbagħtu minnha, speċjalment fil-bidu, tibda taqra ċertu affarijiet. Għandek jabżulek il-barra. Xi ħaġa illi persentaġġ kbir ta' Kristjani jsibuha diffiċli biex jaċċettaw fl-Iskrittura hija d-dottrina tal-predestinazzjoni. Illi Alla minn qabel il-ħolqien tad-dinja għażel u kien jaf għażel lil min irid li jkun salvat. U din ħafna Kristjani jirribellaw kontra tagħha meta hija malma ċaru tont fl-Iskrittura. ċaru tont. Aħna nisdaj fux vera. Ġesu mhux darba jew tnejn qal id-disċipli tiegħu intom ta' fidiċ kejkna. Illi nippreferu l-opinjoni tagħna minn dak li hemm fl-Iskrittura. Jidrilna li u ngħidu din hemmen jien l-Iskrittura, tifhem, imma vera temmina. Għax meta allura tippretendi li temmina. Meta hija twarrab ċertu veritajiet minna, ovvjament, ħajnħolqu differenzi bejnietna. Mbagħad hemm ukoll id-diżonestà. Tifhem, id-diżonestà li dawn huma kollha kawżi oħra ta' dottrina, ta' differenzi dottrinali fost l-aħwa. Mbagħad hemm komplikazzjoni oħra. Meta d-dinja tħares lejna aħna bħala Kristjani, id-dinja tħares lejna. U vera tara taħwit kbir. Il-komplikazzjoni hija din il ħafna nies jikklejmjaw li huma Kristjani. Jippretendu li qed jagħmlu l-Bibja meta huma nfushom ma jemmnux il-Bibja. U allura x'ħajriżulta kawlata sħiħa. Ħajriżulta taħwit sħiħ. Ntikom każ naħseb jiena faċli. Il-Papa jippretendi li huwa il-kap ta' sezzjoni enormi tal-Kristjaneżmu fid-dinja. Metu nnifsu ma jemminix il-Bibja. Metu qiegħed jippromovi l-idea illi tista' salva, tista' tmur il-ġenna mingħajr ma tkun smajt b'Ġesu bit-tjieba tiegħek innifsek. Li hija din negazzjoni tal-Vanġelu, hija ċaħda totali tal-Vanġelu u frattant jemmina. Frattant jgħallima. U allura għandna dan it-taħwit. Għandna nies li jippretendu li huma Kristjani, mhumiex imwielda mill-ġdid, ma esperjenzaw ebda bidla fil-qalb u allura x'in jiġu biex jittrattaw l-Iskrittura jagħmlu frakass minnha. Iva wkoll raġuni oħra għala ma naqblux bejnietna hija nuqqas ta' studju jew inkella studju inadekwat, kultant studju artifiċjali illi ovvjament joħloq differenzi fost u li talla. Pawlu jgħidilna il-Timotju jgħidlu ħabbrek, irsisti ġifieri, impenja ruħek biex tippreżenta lek nifsek quddiem Alla bħala wieħed approvat ħaddiem li m'għandux mniex jistħi li jitratta b'akkuratezza, jitratta bi preċiżjoni il-kelma tal-verità. Però kemm hawn nies anke Kristjani flok jittrattawha b'akkuratezza jilagħbu biha l-Iskrittura. Jilagħbu biha. Ma jittrattawx bis-serjetà li xriela. Ovvjament, dan ikun ovvjament kaġun ta' ħafna firdiet fostna. Fl-Iskrittura hemm affarijiet pjuttost faċli li tifhimhom, taqra l-Vanġelu ta' Ġwanni, bażikament taf x'qed jgħid. Imma hemm ukoll passi li huma tqal. Il-tip tal-Apokalissi, pereżempju, mhux tip ħafif. Eżekjel, hemm diversi porzjoni huma diffiċli. U Pietru jgħid li kultant anke jgħid dwar il-kitbiet ta' Pawlu li huma diffiċli. Diffiċli biex tifhom. U frattant issib nies li aħna ngħidu jidhom żatat. Jidrilhom illi u jagħtuk it-tifsira tagħha mill-ewwel Alla jbierek, mill-ewwel. Il għaliex
tifhem. U kif jitkellmu il-mulej qalli, l-Ispiritu Santi urini, ta' min huma? Biex għax jiena l-Ispiritu Santu jkellimni, ma dejjem ikellimni permezz tal-Bibbja mqazza. Hemmhekk naf żgurissimu li huwa l-Ispiritu Santu qed ikellimni u mhux xi spiritu demoniku. Imma l-ardar fejt jeżistu ġifieri il-preżunzjoni il-wieħed minn għalih għandu s-soluzzjonijiet ta' kull problema. Ovvjament, il-Knisja se tbagħat minn nuqqas ta' unità. Ukoll pjuttost firdiet bejnietna il għaliex ħafna Kristjani l-interpretazzjoni li għatu l-Iskrittura hija fjakka hija wkoll żbaljata. Jaqbdulek sentenza, jaqalawha mill-kuntest tagħha u jagħmlu festa bija. Tuni eżempju, tiġġudikax. Fil-Bibbja qiegħda, tiġġudikax. Mattew 7 vers 1. Tifhem, tiġġudikax. Tiddibhom tipprov tiftrahom għajnu, tiġġudikanix. Tifhem. Qiegħda fil-Bibbja. Imma maqluha mill-kuntest, Ġesu hemmhekk meta qal tiġġudikawx biex ma tkunx iġġudikati. Tiġġudikawx b'ipokrezija. Meta inti nnifsek għandek xtara fik innifsek. Sibek fissat fuq ħadd ieħor, dak li qed jgħidilna Ġesu. U dak li tgħallem il-Bibbja. Frattant dawn jaqbdu sentenza, joftquha mill-bqija tal-Bibbja. Pereżempju Ġesu qal ħadd mu tajjeb li falla waħdu. Għax kien hemm dan il-żagħżugħ u mara għandu qallu għallim tajjeb, x'għandi nagħmel biex nirta l-ħajja ta' dejjem. U Ġesu qallu ħadd mu tajjeb li falla waħdu. U allura jikkonkludu li Ġesu mhuwiex Alla. M'intix tara l-istorja kollha? M'intix tara l-bqija tal-Iskrittura? Qed tinsa x'qal Ġwanni fil-bidu kien il-kelma, l-kelma kien ma' Alla u l-kelma kien Alla? ċertu interpretazzjoni artifiċjali, fjakka, għamet xerix. U allura meta inti titratta l-Iskrittura hekk, flok ma tgħinek aktar ħatfixklek hux vera. Ukoll ħafna Kristjani jbagħtu minn ċerta żbilanċ. Meta ngħid żbilanċ ġifieri jagħmlu enfasi fuq partijiet tal-Iskrittura. Mu dejjem itħammru fuqhom, kull meta tismagħhom, dejjem isemmulek li titkellem bl-ilsna. U li jekk ma titkellimx bl-ilsna m'intix Kristjan, jew m'intix mimli bl-Ispiritu Sant, dejjem l-istess ħaġa. U jinsew 99% tal-bqija tal-Iskrittura. M'intix qed titratta l-Iskrittura b'akkuratezza. Dik il-responsabilità illi jixraq ilha. Jaqbdu dawn aħna nsewlhom pet doctrines. Pet doctrines. Bħal meta għandek iżżomm qattu żiddadu għal pet tiegħek tfisdu u tieħsibu. U dawn toġobhom xi ħaġa fl-Iskrittura kif Alla iwiegħed illi ibierek lis-servi tiegħu. U allura Abram kien sinjur, Salamun kien sinjur, David kien sinjur. U allura jikkonkludu illi kull Kristjan f'kull żmien għandu jkun sinjur u għandu jfittex li jkun sinjur u dejjem b'saħħtu ma jonqsu xejn. Prosperity gospel. Dawn l-affarijiet jiġru il għaliex wieħed mhuwiex qed jitratta l-Iskrittura b'dik il-responsabilità illi jixraqilha. Ukoll teżisti wkoll ignoranza fostna, u ma nħidux għalin issa. Meta ngħidu ignoranza ġifieri nuqqas ta' tarif. Nuqqas ta' tarif fl-Iskrittura. U min huwa għażien u jekk hemm kwalifika li jrid ikollok biex tifhem l-Iskrittura, trid tkun bieżel fiha. Trid tistudja kuljum bit-talb, b'riflessjoni, mal-bqija tal-aħwa. Meta ma tagħmilx hekk. Inti ħadd tħossok komdu b'dak li 4 versi tal-imti 4 versi. Qed tifhem. U minn għalik taf il-Bibbja kollha. Għal darb'oħra. Irridu nifhmu illi rridu napprezzaw il-veduta sħiħa tal-Iskrittura. Il-firxa wiesa tad-dottrini tagħha. Pawlu qal lill-presbiteri ta' Efesu jiena ma żammejtx lura billi narrafkom il-fema sħiħa tagħha. Il-verità sħiħa tagħha.
Allura ħafna drabi dak li kun jaqra l-iskrittura jifhimha kif jogħġbu, labbis indenja ruħu forsi li jingħaqad ma' knisja biex hemmhekk ikollu dak checks and balances biex jirċievi twiddib, korrezzjoni, anke Apollo li kien mgħallem fl-iskrittura kellu bżonn jikkorreġih. Priska u Aquila ħaduh fil-ġenb u fissrulu aħjar il-modija tal-mulej. U x'vera. Frattan dawn jagħmlu minn għalihom għax fetħu l-iskrittura jafu jaqraw allura ħobżhom maħbus u żejthom fil-kus. Hemm l-istorja ħelwa ta' Sir Temiż Ammit illi danna kien hemm il-fira tar-raħal u għamlu lotterija u Pupu rebaħ din il-kaxxa tad-daq. Mar id-dar ta' l-ħabel, tifhem, mużika xejn. Da raġa, r-rabja marra s-Sinjura Terezi għalla x'ballajt li. Ġib il-flus lura. U di tagħtu x-xellin lura. U din qalet x'għan nagħmel biha d-10 lotteri oħra. Però mhux għal kulħadd qalet għal mija fi doqqa. Għal mija fi doqqa. U l-iskrittura hija proprjament għal min jafi doqqa. Jekk tipprova d-doqqa. Bil-preżunzjoni tiegħek x'ħajoħroġ minna żarżir. Żarżir. U allura appuntu. Għal darb'oħra, id-difett mhux fl-iskrittura. Id-difett mhux l-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu huwa l-aqwa għalliem. Id-difett waħda. Għal darb'oħra. Kemm għandna ħabta ukoll illi nagħmlu enfasi fuq tradizzjoni għax aħna dejjem tallimna, aħna dejjem hekk għamilna, qed tifhem. Jiena bħala Luteran pereżempju jgħidulek nagħmel bħal Luterani l-oħra. Maħniex kapaċi illi ninvestigaw, illi nittestjaw kollox. Pawla qalna. Iżżebbilħux il-profezzi, ittestjaw kollox u sommu sema dak li huwa tajjeb. U allura għal darb'oħra, it-traduzzjoni ħafna drabi ikolla l-aħħar kelma flok ma ħallu l-iskrittura ikolla l-aħħar kelma. Dawk l-użanzi stabiliti, dejjem hekk għamilna, dejjem hekk tgħallimna, u allura ħanbidlu issa fix-xuħietna. Każ ieħor, raġuni oħra, għala hemm dal-firdiet bejnietna minħabba l-kburija u s-supervja ta' ruħna. Ara ma ngħidux il-lele mhix kburi. Kollha kemm aħna kburin. Bil-mod tagħna sakemm għadna f'dal ġisem ta' dnub għad hemm għall-inqas dwi ta' kburija fina. Meta tkun kburi hija l-agħar ħaġa, il-kburija twasslek għar-rovina, mhux vera. Xi ħadd qal jekk ħaġa hija ġdida mela mhijiex Biblika. U jekk hija Biblika mhijiex ġdida. Meta tlaqba xi ħadd u jgħidlek xi ħaġa ġdida f'jamanta u jippreżentaha jgħidlek bħala xi ħaġa Biblika, probabbilment mhijiex Biblika. Meta tgħidu ma Luteru ġie bit-tagħlim tiegħu u ħoloq dil-firda kollha, vera, l-riforma protestanta. Imma x'int investiga x'għallem Luteru, taf x'issib? Tiskopri ħaġa waħda. Luteru reġaħa l-Knisja lura għall-eruq bibliċi tagħha. Il-Vanġelu kien intesa u Luteru reġa' skoprieħu taħ lid-dinja. Ġifieri toqgħod attent. Luteru ma vvinta xejn ġdid. Luteru sempliċement reġa' fetaħ l-Iskrittura għall-Kristjaneżmu. Mela, x'tista' tagħmel int biex tippromuovi l-unità bel-aħwa? Għawna ġemma ta' nies, vera, u iva. Dina nistgħu ngħiduha huwa fatt illi Kamila stabilita l-Knisja Evanġelika Trinità dejjem gawdejna unità sabiħa. Ma kenniex problemi. Però ma nistgħux nassumu illi kollox ħajibqa' wartu żgħar. Irridu naħdmu u nistinkaw biex dik l-unità nippreservawha bejnietna. X'tista' tagħmel? L-ewwel ħaġa, kun umli. Kun umli. Jekk ma tifhimx
tiżattaġġ. Ta' mhix bħal pupul. Jekk ma tifhimx tiżattaġġ. Tilabiex li inti espert tal-Bibja meta għadek forsi tarbija tal-ħalib. U postok huwa li titgħallem. Il-kburija ma twaslek imkien ħlief f'xifer is-sies. U tieni ħaġa tgħallem iddependi fuq l-Ispiritu Santu. Ta' bilħaq hu l-aqwa għallim tal-Iskrittura. Hu kitiba. L-awtur tal-Bibja hemm diversi, Iżajija, Mosè, Ġeremija, Pawlu, Mattew, xi 40 awtur differenti. Però fl-aħħar mill-aħħar l-awtur tagħha huwa l-Ispiritu Santu. Ja t-tib tiegħu. U l-aħjar, u l-aktar kwalifikat biex ifehmilek. Issa, kif ifehmilna l-Ispiritu Santu? Permezz ta' pastors, għallima, katekisti, imħarġa, trenjati, u allura illi inti isma' minn għandhom, isma' dak li qed jgħidulek, imbagħad għamel bħal dawk il-Berejani. Il-Berejani semaw il-Pawlu, imbagħad taf x'mar jagħmlu jiċċekkjaw fl-Iskrittura biex jaraw dak li qal Pawlu kienx minnu jew le. U Pawlu ma ħax għalih, Luqa infatti jsejħilhom nies ta' moħħ nobbli, faħħarhom. Għax riedu ikunu ċertissimi li dak li qed jisimgħu huwa mniżżel bl-iswed fuq l-abjad fuq l-Iskrittura. L-Ispiritu Santu ta' bilħaq jilluminak u jgħalmek ħafna drabi permezz ta' predikaturi kompetenti. U għalhekk huwa importanti li l-kolka maħna nkun imsieħba fi knisja, nattenduha regolarment biex hemmhekk ikollna illi wieħed qiegħed ħajdu hekk jassess fuq l-ieħor, jieħsieb il-ħadd ieħor. Meta inti tintelaq waħdek lone wolf ngħidu lone wolf, li taħseb li tista' tkampa bħala Kristjan waħdek. Taf xi ġrilek jattakkak l-għadu u jħarbtek. Fil-Knisja ta' Kristu hija l-aħjar il-post sikur għalik. X'tista' tagħmel ukoll biex tippromuovi l-unità? Itlob biex il-mulej jagħtik fidi matura u tirċivi kull ma hemm fl-Iskrittura. Tirċevih b'qalb miftuħa, taċċerta li qed tifhimha tajjeb u kif tifhimha tajjeb il-qaħħa. Dak huwa l-aħjar mod kif aħna nkunu ta' bilħaq maquda flimkien, mhux biss bħala kongregazzjoni hawnhekk, imma wkoll ma' kongregazzjonijiet oħra. Illi aħna nkunu uniti fil-verità. Kwalunkwe unità illi mhix imsejsa fuq l-Iskrittura hija unità demonika. Hija unità ta' xjaten. Alla ma jridix dik. Alla jridnew nkunu uniti maquda flimkien fil-verità tal-kelma tiegħu. Dik hija l-aqwa u l-unika unità approvata minn Alla. Trid unità fil-Knisja, tibda minn hekk innifsek bażikament. Inutli tipponta subajk la ħadd ieħor u l-iżbaljen ta' ħadd ieħor, sir mitla tal-Iskrittura pass kuljum. Ħalli jkollok dak l-aċċa għalija, dik il-kilba għalija. Hekk tassigura, hekk biss tassigura illi l-unità tiegħek mal-aħwa hija imsejsa fuq il-verità. Pawli jgħid fidi waħda. U rridu nimmiraw għalija, fidi waħda. Il-fidi, x'nemnu x'ma nemnux huwa inkorporat fil-Bibja imqazza. Hemm qiegħed. Ġuda jgħid li għandna nissieltu għal fidi mogħtija lill-qaddisin darba għal dejjem. Fejn jgħid il-fidi? Hekk kif ħallewilna l-apostli fil-Patt il-ġdid. Ma l-bqija tal-Bibja, il-Bibja sieħa. Trid unità fil-Knisja iffamiljarizza ruħek mas-sena tal-interpretazzjoni, meta inti qed taqra biex tassigura li qed tifhimha tajjeb. Biex issir tabib titgħaddi minn kors skabrus u impenjattiv, vera? U jiena smajt meta issir tabib, kun għadek ma taf xejn kważi, tgħux għalik. Għaliex il-professjoni tiġik bl-esperjenza, tiġik bil-korrezzjoni ta' nies
superjuri u aktar mġarba minnek. Vera? Anke jekk ħadd ilħaq kok, titmur il-kors. Kwalunkwe ħaġa, ġardinar, tieħu l-kors. U allura biex tifhem l-iskrittura ma tieħux kors. Meta qed titratta mal-aktar ħaġa importanti eżistenti fid-dinja ma tieħux kors. Meta tibda tifhem dawn l-iskrittura nfisha tgħidilna x'inhuma dar-regoli ta' interpretazzjoni, kif nifhmuha. Ħantikom waħda u vera tkun salvagwardja fil-bqija tal-każijiet kollha. L-iskrittura fihimha fil-kuntest tagħha. Mhux sentenza maqluha u nsejt x'ingħad qabel u x'ingħad wara, ifhimha fil-kuntest tagħha. U għalhekk hemm bżonn li tibda taqra l-iskrittura mhux b'mod sentimentali, b'mod romantiku, porzjon fejn jiġi ħabat fejn. U naqraw hekk illum. U daqshekk. Le ħabat ktieb. Hu da bis-serjetà. Meta Ġwanni kiteb il-Vanġelu tiegħu, naħseb jien l-iskop tiegħu kien illi mi jaqrah jew jisimgħu mill-bidu u jkompli jaqrah sa tmiem. Għal-qasek jien nikteb email l-ħabib tiegħi nippretendi li l-email jaqra. Mill-bidu sa tmiem. L-iskrittura rridu natuha id-den tagħha. Mill-bqija sakemm wieħed jew waħda temmen l-Evanġelju u hija salvata lura, aħna nistendu li t-lemnija tax-xirka, nilqgħu l-xulxin, nagħtu akkoljenza sabiħa xulxin, ninsabu f'din il-mixja flimkien, avolja nafu illi ma narawx għajn ma' għajn f'kollox. Dispeċina illi huwa hekk, frattant aktar u aktar rridu nieħdu sib xulxin biex dak li Alla urina, dak li Alla irrivelalna fil-kelma mqazza tiegħu. Narfuh, nifmuh u nipprattikawh. Għalhekk aħna l-insara. Il-Bibja sejħina disċipli. Xi tfisser disċiplu? Student. Int student. Pa meta kont sa 16 sena għall-inqas, kont mort poġġi fuq il-bank tal-iskola biex ħaddieħor aktar mġarrab minnek, jaf aktar il-Franċiż minnek, jgħalmek il-Franċiż. Int kont dipendenti fuq. U hekk ukoll il-Knisja. Irridu nilqgħu xulxin allura. Pawlu, sakemm naslu għall-unità tal-fidi. Jiġifieri il-mira tagħna hija li naslu għal din l-unità tal-fidi. Ġesu talab għalija, u dak huwa inkoraġġiment kbir, ifisser illi iva għad naslu għall-unità tal-fidi. Għad naslu għalija. U għad jasal dak il-jum fejn il-koll flimkien ngħidu din hija l-verità. U kollha kemm aħna ħadnuha bil-ferħ u b'ringrazzjament. L-atmosfera fostna fil-frattemp tkun waħda ta' umiltà u mħabba. Mħabba bejnietna. Ħalli ngħinu xulxin, nwissu xulxin, ninkoraġġu xulxin u bekk nkunu qegħdin nersqu aktar u aktar lejn dik l-unità illi skont Salm 133 jgħid fejn hemm dik l-unità Alla jagħti l-barka tiegħu. U x'barka jaċevoli, x'barka tremenda hija dik. Ejja nitolbu għalija l-aħwa.